Daħlet fis-seħħ liġi li tirregola l-kontratturi fis-settur tal-kostruzzjoni. Dawk il-kontratturi li jaħdmu fis-setturi ta' twaqqih l-iskavar u l-bini huma issa obbligati li jkollhom liċenzja sabiex jagħmlu dan ix-xogħol. Dawk li se jagħmlu dan ix-xogħol bla liċenzja jitwaqfu minnu fih mix-xogħol u l-proġetti kollha li jkunu qed jagħmlu. L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA qal li fl-aħħar xhur il-Kumitat Indipendenti tal-Liċenzjar tal-Kontratturi approva 2265 applikazzjoni għal liċenzji tal-kontratturi. Il-Kumitat approva 832 liċenzji ta' twaqqih, 509 liċenzji ta' skavar u 924 liċenzji tal-bini. L-awtorità sostniet li b'din ir-riforma mhux biss se jkollha għajnejha miftuħin bera fuq l-operaturi fis-settur, issa l-ispeċjalizzazzjoni tal-liċenzjar se twassal biex jolew aktar l-standards. Saħqet li l-proċess tal-liċenzjar kien rigorus fejn apparti l-evalwazzjoni mill-Kumitat, fl-aħħar xhur il-BCA organizzat numru ta' laqgħat informattivi f'Malta u f'Għawdex. Żiedet tgħid li fl-aħħar xhur sar investiment fir-riżors umana bit-tisjieħ fl-ispettorat tant li l-att ta' spetturi irdoppja u hemm 5 oħra li għaddejjin fil-proċess tal-ingaġġ. Żiedet li l-liċenzjar tal-kontratturi jmur pari passu mal-liċenzjar tal-bennejja fejn l-aktar partijiet importanti f'dan is-settur qed jiġu regolati b'liġi b'saħħitha. L-awtorità qalet li issa se timxi lejn it-tisħiħ u l-importanza tal-skill card obbligatorja għal dawk kollha li jaħdmu f'sit ta' kostruzzjoni. Fakret li minkejja l-liċenzjar tal-kontratturi se jkompli fix-xhur li ġejjin, il-maġġoranza tal-operaturi issa huma liċenzjati. L-awtorità qalet li l-liċenzja tiġġedded kull sentejn u saħqet li dawk li ma ħallsuhiex ma jistgħu jaħdmu fuq l-ebda sit.